Taħdem fuq sit ta' kostruzzjoni taf illi trid tittella struttura mad-dawra kollha ta' dak is-sit biex tirrestrinġi l-aċċess għal ġewwa u biex tipproteġi lil pubbliku li qiegħed barra. Din l-istruttura trid tkun mibnija mill-injam jew inkella l-metall u tkun mottija b'xibka jew inkella netting minn dak l-aħdar biex tagħti dak li kun qed jiġri ġo sit tal-kostruzzjoni. Jekk qed taħdem fuq binja ta' żewġ solari jew aktar baxxa, trid tittella struttura ta' 3 metri. Jekk qed taħdem fuq binja aktar għolja, trid tittella struttura għolja daqs il-bini innifsu. U jekk qed taħdem fuq binja ta' aktar minn 8 solari, trid tittella struttura daqs 8 solari. Imbagħad mid-9 solari l fuq tagħti l-aperturi kollha ta' twieqi bibien u galleriji bil-boards. Jekk il-binja hija maqtuha mit-triq jew hija detached jew semi-detached, trid tittella struttura mad-dawra kollha tagħha u l-istruttura trid tkun għolja mill-inqas metru aktar mill-aktar solar għoli. Jiġifieri jekk għadek ħatibda tħaffer minn issa x'in ħatibda trid titella struttura għolja daqskemm se tkun għolja l-binja meta tkun lesta. U trid tara li l-istruttura tkun tikkaverja l-kostruzzjoni kollha biex tevita li jaqbes il-barra xi debri jew trap jew biċċiet tal-ġebel jew terrapin ieħor għal ġo triq. L-istruttura trid tkun soda biżejjed biex tiflaħ għal maltemp ikraħ u irjaħat sa forza 8 u trid tkun marbuta sew biex ma tinqalibx ma tinqalax u tkun tiflaħ li xi ħadd jew xi ħaġa b'xi karozza jew xi ħaġa oħra jaħbad ġo fija. Jekk l-istruttura toħodha minn sit għal ieħor ta' kostruzzjoni ara li minn darba l-oħra tkun għadha tiflaħ u tkun għadha b'saħħitha. Kull xogħol irid isir il-ġewwa minn din l-istruttura. U ma l-istruttura fuq naħa ta' barra tista' tagħmel reklami jew posters jew xi ħaġa, basta jkunu skont il-liġijiet u r-regoli tar-reklamat. Għal aktar informazzjoni idħol www.bca.org.mt.